Fi rapport li tuħroċ kull sena l-Eurofound li tamel il-riċerka fuq l impjiegi ħareċ li bejn l-2008 u l-2023 kienu biss Malta u l-Italja li fejn jitlu xolijiet ma zdidieċ id-dipendenza fuq settur pubbliku. Meta wieħed jara xejra fl-Unjoni Ewropea, jisib li d-dipendenza fuq settur pubbliku li kienet 22.9% fil 2008 telet għal 25.8% is-sena l-oħra kienu notat li fil-pajizi tal-Unjoni Ewropea, is settur publiku kien l-aktar wieħed li ħolo impiegi. Fl-2008 Malta kell rata ta' impiegi fis settur publiku aktar mill-medja Ewropea immissa dan huwa ferm inqas mill-medja. Pajizi bħal ġermania l irlanda il-Portugal u l-Austria illum għandhom rata ola minn Malta fejn jitlu l impjegi mas-settur publiku. Fir riċerka tal-Eurofound ħarċu ukoll li f'Malta minkejja f f'impjiegi li għandhom xaqsmu mas-saħħa u l-kura tal-anzjani fis-settur pubbliku. Ir-rati ta' impjiegi f'setturi oħra enu f'dan il-fattur. Joħroġ ukoll li f'pajjiżna il-maġġoranza ta' żieda fl-impjiegi kienet ukoll impjegi ta' kwalità. Baradan dan il-Eurofound sabet żieda ta' madwar 65.000 ħaddiem li jaqilgħu paga aktar mill-medja.